Nsalmilkom nilqakom għal-programm ieħor reżumé xira illum nitkellmu ħafna dwar affarijiet li jsiru il minn Malta. Allura xira anke illi nitkellmu dwar in-nies li jaħdmu f'dak li aħna nsibuh bħala il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, allura hija id-diplomazija u d-diplomatiċi Maltin illi jiġirfu l-bot minn Malta u naturalment jaqdu anke ħidmietom ma' pajjiżi barranin. Biex niddiskutu anke x'inhu x-xogħol ta' diplomatiku jew diplomatika u x'inhi d-diplomazija għandi tliet mistednin. It-tlieta għandhom ruoli differenti fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Rachel Powell li hija avukat fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, Alessia Carbone, First Secretary fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u Leandro Borg li huwa Direttur Ġenerali fid-Dipartiment tal-Koordinazzjoni tal-Unjoni Ewropea. It-tlieta li huma jagħmlu xogħol diplomatiku, ma fil-verità meta aħna ngħidu diplomazija kemm hija importanti, Rachel, id-diplomazija x'inhi wara kollox? Nistgħu ngħidu li hija il-fundament, il-pedament ta' kwalunkwe konverzazzjoni li ssir bejn gvern u ieħor, imma anki lil minn hekk hija d-diplomazija anke ta' bejnietna sa ċertu punt ukoll. Qed ngħidax id-diplomatiku li rwol tiegħu apparti li huwa rwol uffiċjali li huwa l-punt ta' komunikazzjoni bejn il-lokali, ġifieri il-Belt Valletta aħna ngħidula minn Malta għal-kapitali tal-pajjiżi differenti u lilin, iżda l-irwol tad-diplomatiku imur lilin iktar minn hekk. Id-diplomatiku involut fin-negozjati li jkunu qegħdin isiru ta' trattati differenti. Id-diplomatiku jirrappreżenta lil pajjiż f'konferenzi li jkunu għaddejjin. Iżda wkoll id-diplomatiku għandu l-irwol illi jipproteġi liċ-ċittadin Malti li jkun jinsab fil-pajjiż illi diplomatiku jkun stazzjonat, pereżempju, jekk jinqala xi inċident, pereżempju l-ewwel rikors li jsir huwa lejn id-diplomatiku. Iżda li minn hekk huwa li jippromovi lill-pajjiż, jiġifieri l-arti, l-kultura, dak kollu li fis-sigla tal-programm bażikament konna qegħdin naraw. Kontu qed tarawh għax fuq hekk hija magħmula. Alessia hija diplomatiku. Eżatt. First Secretary. First Secretary. Xi tfisser? X'inhu r-rwol ta' First Secretary? Mela, huwa rank diplomatiku bażikament, aħna nirrepreżentaw il-pajjiż barra minn Malta u li minn xtutna, iżda wkoll aħna il-wiċċ estern tal-pajjiż, jiġifieri aħna rridu nippromovu dak kollu li Malta trid tesponi ruħha lih u wkoll nkunu ċerti li dak li qed inwasslu huwa l-messaġġ li rridu l-pajjiżi l-oħra jaraw u ikollhom dik l-espressjoni ta' Malta. Leandro, din is-sena Malta tagħlaq 20 sena subija fl-Unjoni Ewropea. Inti responsabbli mill-koordinazzjoni ta' dipartiment illi xogħlu huwa Malta u relazzjonijiet tagħha mal-Unjoni Ewropea. X'inhi l-ħidma? Il-ħidma biex inkompli wkoll ma' dak li kienet jgħidu l-kollega qabli hija li fil-fora Ewropej primarjament ix-xogħol tad-dipartiment li mexxijien huwa li naraw li dak l-interessi ta' pajjiżna jiġu safeguarded fil-fora Ewropej. Ġifieri fil-laqat li jkun hemm ta' kuljum għaddejjin fil-Kunsill, primarjament għax il-Gvern huwa rappreżentat fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, però wkoll fil-ħafna lobbying estensiv li jkun għaddej f'kull livell, ġifieri mal-kumplament tal-istituzzjonijiet mal-pajjiżi l-oħra, ma' gruppi li għandhom interess jaffettwaw l-iżvilupp tal-liġi Ewropea. Però wkoll fuq livell lokali għalkemm mdorin ħarsu li d-diplomazija tradizzjonali diplomatiku u l-korp diplomatiku tradizzjonali, illum il-ġurnata d-diplomazija ħafna iktar wiesa. Jiġifieri jekk inħarsu lejn il-kuntest tal-Unjoni Ewropea, prattikament għandek ħafna nies li għalkemm m'għandhomx it-titlu ta' nies diplomatiċi voluti fil-diplomazija, mijiet ta' esperti li għandna li attendu kuljum għall-laqat fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri d-diplomazija fuq livell Ewropew hija miftuħa ħafna. Jakun negozjati komplessi, jinvolvu ħafna nies, jinvolvu ħafna livelli. Allura ta' kuljum
Għandek multi-level negotiations li ħin kollu għandek ammont kbir ta' nies li huma qed ikunu involuti u xogħolna huwa primarjament li naraw li dawk in-nies kollha li jkunu qed jirrappreżentaw il-pajjiżna fil-fora Ewropej u fil-laqat anke informali li jkunu qed isiru in the margins ta' daw id-diskussjonijiet formali inkunu rappreżentati bl-aħjar mod. Ġifierinkom ngħidu hemm suġġett partikolari u ħajġi diskuss. Kif toħduh il-qoddim ix-xogħol? Ġifieri kollok ir-rapport, allura jien għandi bżonn esperti, għandek l-esperti Maltin u t-taħriġ li jsir. Inti qabel kull laqgħa primarjament irid ikollok set ta' istruzzjonijiet li kull min qed jattendi għal dik il-laqgħa partikolari jrid jimxi magħhom parametri li jistabbilixxu l-pożizzjoni Maltija li allura tagħti l-flessibilità għal dak li jkun qed jirrappreżentana fil-laqgħa li jista' jżomm magħhom u jista' jinnegozja fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri n-negozjati huma diskussjonijiet ħajjin qatt m'għandek xi ħaġa statika li tħares lejha u twieġeb bħal meta twieġeb dokument, weġib tbatt il-kummenti u daqshekk. Ġifieri fin-negozjati għandek diskussjonijiet ħajjin li allura tinvolvi ruħek b'mod attiv. Kif qed inti ovvjament jinvolvi ammont kbir ta' training ukoll lill uffiċjali tagħna across the board, ġifieri across government. Irridu jkunu minn żmien għal ieħor qed ipoġġu Għaxan ovvjament jinvolvi anke esperti minn ministeri differenti. Mhux hekk. Ix-xogħol fejn jidħol il-koordinazzjoni. Infatti hemm numru kbir ta' laqat li jinvolvi l-esperti tekniċi. Jiġifieri mod qed nitkellmu fuq suġġetti li huma politiċi u għandek ħafna setturi imma mbagħad li jinvolvu livell tekniku li mhux ta' kemm imur jitkellem ikun min ikun. Ġifieri għandek ammont ta' esperti tekniċi f'setturi u f'entitajiet varji illi wkoll ikun qed jattendu għal dawn il-laqgħat. Rachel, naf li ħassir il-ġimgħa ta' diplomazija. Meta sa ssir u għaliex taħsbu li hemm bżonn issir? Il-ġimgħa tad-diplomazija bażikament ħad tkun qed turi dak ix-xogħol il-ħidma sa ċertu punti wara l-kwinti ta' ħafna nies. Kemm fl-istituzzjonijiet fl-Unjoni Ewropea, kif ukoll fil-missjonijiet li aħna jkollna f'pajjiżi differenti. Bażikament aħna bej wieħed u ieħor għandna 42 ambaxxata li ovvjament qed tinvolvi ħafna nies ikun hemm in-nies li minn Malta qegħdin jitilgħu sabiex jagħmlu l-ħidma tagħhom ġewwa l-ambaxxati ma wkoll ikollok staff li jkun jgħat minn ġewwa l-pajjiżi stess li jkunu stazzjonati u li effettivament għandna missjoni fihom. Però lil minnek kif kienet jgħidu tajjeb il-kollegi tiegħi, bażikament għandek esperti, numru ta' esperti illi llum id-dinja tal-lum ma tistax inti jkollok persuna waħda li jaf jitkellem fuq kollox, għaliex ħafna mis-suġġetti li kont jiġu diskussi fil-fora internazzjonali huma b'elementi professjonali u għandek bżonn ċertu teknikalità. Ekku, allura għandek anki n-nies ġewwa Malta stess u ta' min nirrikonoxxu li anki il-ħidma tal-affarijiet barranin għandna nies ġewwa Malta stess bħal kollegi hawnhekk illi jkunu qed jagħmlu ħafna mix-xogħol ta' wara l-kwinti sabiex preparazzjoni sabiex meta il-politiċi tagħna sabiex meta ikollna delegazzjonijiet li qed jitilgħu barra minn pajjiżna jirrappreżentaw il-Malta, bażikament ikunu qed jinjaraw li aħna din nagħtu l-aħjar immaġni possibbli ta' pajjiżna. U il-ħidma kif qed ngħidu hija wara l-kwinti, imma hemm ħafna xogħol. Id-diplomazija din il-ġimgħa lesta li tħajjar iktar żgħażagħ jersqu lejn din il-vokazzjoni? Aħna hekk kollha żgħażagħ ħedin, ġifieri iktar. Irridu iktar iva. Huwa xogħol interessanti ferm, ġifieri l-areas li inti jirnexxilek tmismagħhom tramite l-affarijiet barranin huma vasti u jagħtuk know-how ta' dak kollu. Ovvjament tkun il-ħin kollu għaddej tara l-affarijiet x'inhuma dejna xi bażikament dak huwa il-fulkru tax-xogħol, però iva hemm bżonn in-nies qatt biżżejjed. Titqabel fl-istudju konna qegħdin ngħidu Ruth kemm hemm bżonn iktar żgħażagħ illi jitħajru jidħlu għal din linja tax-xogħol. U l-appell tagħna naħseb jingħaqdu anke miegħi l-kollegi huwa sabiex iktar nies jitħajru jidħlu f'dan is-settur. Alessia, kemm huwa diffiċli illi xi ħadd jidħol imma f'din il-karriera inti First Secretary. Ovvjament ikollok nies li jridu jmorru anke jgħixu barra minn Malta u li jaħdmu fl-ambaxxati, ambaxxaturi, First Secretaries u karigi oħra.
Kemm huwa diffiċli? Ovvjament hemm proċess li trid tgħaddi minnu, ikun hemm l-eżamijiet u trid tagħmel l-eżamijiet, iżda ma narax li da għandu ikun ta' xkiel għaż-żgħażagħ tagħna, anzi il-vokazzjoni tagħna u sewwa qed hija vokazzjoni. Hija vokazzjoni. Għax naħseb hija f'vokazzjoni. Kbira. Trid tkun ġo qalbek jiena nemmen. Li inti tirrappreżenta l-pajjiż barra minn Malta hija xi ħaġa ta' preġju u hija xi ħaġa li għandek tkun gburi bija. Ovvjament da għandek bżonn taħriġ, allura inti trid tagħmel ċertu żmien il-Ministeru tagħna titgħallem dwar ċertu affarijiet biex inti tkun tista' tesprimi ruħek bl-aħjar mod possibbli bl-iktar mod faċli li ħadd ieħor jista' jifmek u jifhem x'inhi l-pożizzjoni ta' Malta fuq ċertu topics. Forsi spunt żgħir fuq li qalet Alessia anki għax hija vokazzjoni, imma b'mod partikolari anki li matul din il-ġimgħa konna din niċċelebraw il-mara b'mod partikolari ta' min insemmu li ħafna mill-missjonijiet li aħna għandna ġewwa pajjiżi differenti, nsemmu Vienna, New York, Brussell, għandna Polonja, nista' nkomplu bl-istess sħiħa. Huma headed minn nisa. Ġifieri għandna anki il-Council of Europe ukoll, ġifieri bażikament l-irwol tal-mara f'dawn il-pożizzjonijiet naħseb fl-affarijiet barranin huwa wieħed mill-iktar setturi illi nistgħu ngħidu illi nisa huma partiċipattivi u huma f'livelli għolja karigi għolja. Fil-fatt, inselmu tnejn li jiġuni frasi lil Natasha Melidodi u anke Vanessa Frazier li bħalissa żgur u fil-fatt irrid insaqsikom anke dwar din il-ħidma li qed tagħmel Malta pereżempju fl-OSCE. Bħalissa għandha l-Presidenza taħt il-Presidenza tal-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ian Borg, tul din is-sena għadna kemm bdejna Presidenza, Malta x'ħajkun ir-rwol tagħha, x'funzjoni se taqdi? Għandna diversi avvenimenti din is-sena, ġifieri kemm mill-lat tal-Unjoni Ewropea kif ukoll mill-lat tal-missjonijiet illi għandna ġewwa l-pajjiżi differenti, però mod partikolari għandna l-UNSC ġifieri il-Kunsill tas-Sigurtà fil-Ġnus Magħquda, għandna wkoll l-OSCE, l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà. Dawn huma kollha rwoli illi Malta qed jirnexxielha tikseb bil-ħidma tad-diplomatiċi lil minn xtutna. Għandna wkoll tħabbret ukoll imma ħadd tkun eżatt hija l-pass li jmiss Malta li nagħmlu l-bid tagħna l-isħubija fl-OECD li hija l-Organizzazzjoni Ekonomika u ta' Kooperazzjoni għall-Iżvilupp ukoll. X'vantaġġi jġibu dil-ħidma kollha meta Malta hija sposta hemm barra, x'vantaġġi tuha lil Malta? Min barra naturalment li qed tesponija l-iktar xogħol diplomatiku. Ekku, il-xogħol diplomatiku mhux biss in-negozjati, ġifieri għandna wkoll il-kummerċ li qed nattiraw lejn pajjiżna. Li nattiraw u li mbagħad effettivament qed nesportaw minn pajjiżna. Ġifieri meta aħna qegħdin niksbu dawn il-pożizzjonijiet importanti f'dawn il-Kunsilli Sigurtà, kummerċ, żvilupp. Bażikament dak li nkunu qegħdin nagħmlu huwa li nattiraw iktar xogħol lejn Malta, ninkabru l-ekonomija tal-pajjiż iżda li lil minn hekk qegħdin impoġġu lil Malta bħala timbru fuq il-mappa globali dak li kapaċi twassal Malta, ġifieri mill-lat diplomatiku qed ikollna kisbiet kbar u dejjem qed jirrikonoxxu l-irwol ta' Malta anke bħala medjatur f'ħafna mill-issues li jkunu għaddejjin fuq il-fora internazzjonali, però lil minn hekk anke fuq il-livell Ewropew qed issir ħafna ħidma u jitpoġġew quddiem diversi briefs anki grazzi għall ħidma diplomatika Maltija. Alessia, x'inhi l-medjazzjoni? Semmita Rachel, xtaqt nisma' minn għandek imma meta diplomatiku jkun medjatur u fix-xogħol tagħkom naħseb tidħol ħafna l-medjazzjoni. Hija on a daily basis nistgħu ngħidu. Ovvjament Malta dejjem temmen fi dialogu u li għandu dejjem ikun hemm dialogu qabel ma jittieħdu passi oħra.
Nistgħu ngħidu li f'kull konflitt jista' jkun hemm pajjiż li jista' jimmedja bejn iż-żewġ partijiet, pereżempju jew iktar minn parti wieħed, u nippruvaw insibu soluzzjoni li l-partijiet ikunu komdi biha u li nkunu nistgħu nimxu l-qudiem biex inġibu l-paċi. Ovvjament bħala medjatur inti trid tkun tidher indipendenti u li ma tkunx qed tieħu l-ebda naħa, ma tkun qed iġġib il-partijiet flimkien u l-iktar b'mod raġonevoli nippruvaw insibu soluzzjoni diplomatika għal problemi li jkollna. Leandro, din is-sena anke kif aċċennat Rachel, hija waħda mimlija xogħol għalikom? Iva, minħabba l-fatt li hija sena partikolari wkoll. Ġifieri din is-sena qed inkunu qed nagħlqu il-terminu leġislattiv 2019-2024 u allura ħankunu wkoll qed tidħol kummissjoni ġdida, Parlament Ewropew ġdid, illi naturalment bħal kull ħaġa oħra sakemm jissettjaw l-affarijiet għandhom iġibu l-isfidi tagħhom. U x'inhuma dawn l-isfidi issa wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju li semmejt int? Irid jerġa' jibda mill-bidu, u x'se jibda mill-bidu? X'inhu x-xogħol tagħkom fil-bidu tal-leġislatura Ewropea oħra? Mela, bidħul ta' kummissjoni ġdida ovvjament ikun hemm wuċuħ ġodda wkoll. Jiġifieri fil-livell politiku jinbidlu l-wuċuħ, prattikament terġa' tibda wkoll relazzjonijiet fuq livell politiku man-nies il-ġodda mal-kummissarji il-ġodda li jkunu qed jieħdu posthom, però kif ukoll anke fil-Parlament Ewropew. Jiġifieri fil-maġġoranza tan-negozjati il-Parlament Ewropew bit-Trattat ta' Lisbona huwa on an equal footing mal-Kunsill. Jiġifieri files il ħanħallu miftuħin f'din il-leġislatura li jridu jkomplu jiġu diskussi fil-leġislatura li jmiss, għandek formazzjoni ġdida fin-naħa tal-Parlament li titterġa' tibda ma' nies ġodda. Allura naturalment jista' jkun hemm xi ftit skossi sakemm il-Parlament jerġa' jsib saqaħ, għandek l-ewwel ftit xhur sakemm il-Parlament jifforma l-kumitati tiegħu, jissettjaw iċ-chairs. Tittrattaw magħhom intom il-kumitati? Le, aħna nittrattaw min-naħa tal-Kunsill. Ġifieri aħna ovvjament in-negozjati però ma jifqux fil-Kunsill, ġifieri mbagħad għandek il-livell fejn il-Kunsill irid jinnegozja mal-Parlament Ewropew li hemmhekk tidħol f'dimensjoni oħra tan-negozjati li wkoll iġib l-diffikultajiet tagħha bħala Kunsill u Parlament ħafna midrabi ikonna pożizzjonijiet li jkunu ftit diverġenti. Allura ovvjament meta jidħol Parlament ġdid iridu jkomplu dawn in-negozjati li nkunu ħallejna sfortunatament ma jkunux laħqu nagħlqu. Tradizzjonalment meta l-Kummissjoni tkun qed tasal lejn l-aħħar tat-terminu tagħha, ftit li xejn jibdew joħorġu proposti leġislattivi ġodda, jiġifieri ftit jibqgħu dawk il-proposti li jiġu carried forward għat-terminu ġdid. Jirnexxielkom tagħlqu kollox qabel ma tibda leġislatura ġdida le? Diffiċli ħafna. U dak ovvjament huwa x-xogħol tal-Presidenza li tkun responsabbli għan-negozjati min-naħa tal-Kunsill. Aħna jekk Alla jrid ukoll baqgħna madwar 6 snin oħra biex nerġgħu nkunu f'dik il-pożizzjoni li konna fl-2017. Allura ovvjament biex inkompli naqra. Hemmhekk jiżdied ix-xogħol. Biex inkompli naqra fuq li kontu ttejdu qabel ovvjament huwa dejjem ħafna iktar importanti li nattiraw ħafna iktar nies lejn is-sistema ta' ċivil, għax inti ovvjament ma tistax tidħol għal dawn it-tip ta' responsabiltajiet mingħajr ma jkollok in-nies biex timmenja dawn is-sistemi u l-istrutturi li għandna fih dan il-gvern. U ovvjament meta jibdew ġejjin dawn it-tip ta' rwoli għall-Gvern Malti huma żminijiet eċitanti, allura ovvjament jagħtu ħafna iktar exposure lil Malta u lil-nies diplomatiċi u l-esperti li jkun qed jaħdmu f'dawn is-setturi. Il-Kunsill ta' Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda issa wkoll għaddej sewwa bil-ħidma tiegħu. X'inhuma t-tragwardi li jrid jilħaq? Malta tpoġġi fuq quddiem diversi punti. Għandna il-konflitt fejn ikunu għadin jarmaw l-tfal, pereżempju, sabiex jiġildu fil-gwerer, Malta hija voċifera ħafna f'dan is-settur. Il-klima tibqa' dejjem on top of the agenda, huma diversi.
Ovvjament, issa imis jerġa' f'April għandna round ieħor ta' laqat importanti ferm fejn anki l-Ministru għall-Affarijiet Barranin ħajkun qiegħed ġewwa New York jippresidi u dawn il-laqat. Iżda wkoll ma mbagħad din il-ħidma ħad tiġi f'punt verament partikolari għax għall-ewwel darba waqt li ħajkun hemm il-President tal-Kunsill tas-Sigurtà ħajkun ukoll il-Chair in Office aħna ngħidulu tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà l-OSCE. Bażikament huwa l-ewwel darba li ħanaraw din id-dinamika kif ħa taħdem, allura tfisser iktar ħidma fuq id-diplomatiċi tagħna sabiex iż-żewġ irwoli ikunu qegħdin jiġu sodisfatti bl-aħjar taħdmu b'mod partikolari għalija? Hemm diversi koordinament kemm minn Malta, kemm mal-OSCE u mal-ambaxxati tagħna kemm fi Vienna kif ukoll fi New York. Ovvjament it-temi huma relattivi, jidħlu dejjem fl-imkien qed nitkellmu fuq fora internazzjonali ura l-istess issues li ħajkollok post ħassibhom ukoll fil-organizzazzjoni l-oħra. Imma ovvjament hemm ħidma u sinerġija anke għaliex bl-OSCE ħajkonna numru ta' laqat li ħajkunu din isiru ġewwa Malta, allura tirrikjedi iktar input sabiex jiġu organizzati dawn l-attivitajiet lokalment u għandek ħidma sfiqa li hija għaddejja. Meta qed nitkellmu fuq l-ambaxxati, hemm ambaxxati li Malta tihom priorità iktar minn oħrajn? Kull ambaxxata nistgħu ngħidu li għandha l-importanza tagħha, però Alessia tista' tispjegalna b'mod iktar ċar il-ħidma. Ovvjament għandek ambaxxati li għandhom minnhom innifushom ċertu portata iktar minn oħrajn. Ovvjament hemm ambaxxati differenti minn oħra, dawk li huma multilaterali bħalma bdejna nsemmu New York, il-Brussell, Vienna, Ġeniva, imma dawk ukoll li ngħidulhom bilaterali, jiġifieri huma purament qed jirrappreżentaw ir-relazzjonijiet bejn Malta u dak il-pajjiż. Ovvjament meta għandek il-multilaterali għandek iktar fejn timraħ u iktar xogħol ta' mhux qed ngħid li m'hemm xogħol, anzi hemm ħafna xogħol bilateralment. Iżda ikollok iktar topics diversi ejja ngħidu hekk ma xiex trid tiddilja kemm bħala diplomatiku u anka l-esperti li jitilgħu jirrappreżentaw lil Malta. Jiena naqbel ma' Rachel fejn qalet kollha huma importanti għax kollha għandhom rwol speċifiku fih dan id-diplomazija. Forsi nistaqsikom u nagħlqu b'kumment minnkom kollha. Kemm taħsbu illi hawn interess biex persuna tidħol taħdem f'ministeru li wara kollox iħares il-in minn Malta? Issibu? Ħanejt minn persuna illi milix ħafna illi daħlet f'din l-isfera u naħseb iktar kemm jgħaddi żmien iktar wieħed jirrealizza kemm hemm x'wieħed jista' joffri f'din l-isfera u kemm titgħallem minnha. Ġifieri anki jekk taqbad suġġett tekniku għall-aħħar, il-fora differenti li jeżistu f'dan is-settur li inti tista' twassal ir-rappreżentanza ta' Malta fihom huma infiniti sa ċertu punt għaliex diversi okkażjonijiet jinqalu ġifier konferenzi għandek kif konna din ngħidu rappreżentanza b'mod fiżika fil-missjonijiet differenti. Però huwa settur li jagħti ħafna lura fis-sens illi inti ħad titgħallem ħafna minnu, titgħallem kemm is-suġġetti li tkun qed tiddilja magħhom kif ukoll mill-know-how teknika tan-nissana kif ħadd tmexxi negozjati, kif ħadd immedja f'sitwazzjonijiet. U jagħti dimensjoni oħra lill-frame of mind tiegħek sa ċertu punt. Hija forsi l-aspett ta' persuna li iktar kemm jgħaddi żmien tidħol f'dan is-settur, però il-kollegi tiegħi ilhom jaħdmu f'dan is-settur għal żmien twil, ġifieri. Taraw l-interess? Hemm interess u rridu niftakru li dak li jiġri barra għandu effett fuqna internament. Allura, inti anka jekk U iktar fast, għax jekk qabel xi ħaġa li tiġri il-bot minna f'kontinenti ieħor kienet tilħaqna wara ftit xhur. Immedjatament. Id-dinja. Kważi anki jinqas. Eżattament.
So, Eva, hemm interess mill-żazax tagħna u naħseb iktar ma jmur qed ikompli jiżdied u l-fatt li aħna nuru eżatt nagħmlu iktar hemm lok fejn dak li jkun jitħajjar biex jiġi jaħdem magħna u jażel din il-vokazzjoni. Leandro, diplomazija, karriera fiha xi tfisser għalik? Jiena naħseb biex anka naqqat ma dak li kienet tgħid Rachel qabel, l-irwoli kollha fis-settur pubbliku jagħtuk sodisfazzjoni. Jiġifieri fejn fil-privat ovvjament hemm xogħlijiet li huma ta' sodisfazzjon u forsi għandhom miri partikolari, fis-settur pubbliku taf li għandek dak is-sodisfazzjon personali li l-ebda xogħol ieħor ma jista' jtihulek. Jiġifieri s-sodisfazzjon li tieħu mis-settur pubbliku mhux personali. Ħafna drabi naħdmu u f'diversi snin wara naraw ir-riżultat ta' dik il-ħidma li nkun qed nagħmlu. Fil-każ tal-Unjoni Ewropea b'mod partikolari, il-liġijiet li nkun qed ninnegozjaw illum ħafna drabi narawhom fis-seħħ u narawhom jiġu implementati diversi snin wara, ġifieri 3-4 snin wara u nibdew nħossu l-effetti tagħhom wara. Mhuwiex feeling li jagħtik kull xogħol, jiġifieri il-feeling li tkun qed taħdem għal pajjiżek u li taf li inti kont strumentali biex liġi li waslet għall-iżvilupp iktar tal-pajjiż, kemm ekonomiku, kemm soċjali u kif ukoll fuq livelli oħra, ġifieri l-Unjoni Ewropea llum il-ġurnata qed tilleġisla f'setturi varji ħafna, f'setturi speċifiċi li qabel qatt ma konna noħolmu fihom. Ġifieri dak is-sodisfazzjon naħseb illi tgħid l-flus importanti ngħidlek iva, ma dak is-sodisfazzjon li jagħtik ix-xogħol huwa importanti biex iżommok biex tibqa' għaddej anke fil-karriera tiegħek. U fil-fatt id-diplomazija karriera għat-tul, ġifieri mhux xogħol li tagħmel għal ftit żmien u tieqaf u titilqu. Nirringrazzjakom Leandro Borch, Rachel Powell u Alessia Carbone. It-tlieta huma diplomatiċi f'kamp illi Malta forsi meta nitkellmu fuq affarijiet barranin kulħadd joqgħod forsi pass lura, ma meta tara il-ħidma li tagħmlu intkom dan huwa verament din hija verament missjoni vokazzjonali. B'hekk ġejna anke fit-tmiem programm ieħor Reżumé. L-appuntament li miss ma' Reżumé il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi u il-kumplament tal-ġimgħa tajba.